L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Kuti narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom lil Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Fer ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrilna tnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Amen mulej li aħna jkollna l-biża tal-isem qaddis tiegħek imma wkoll li dejjem inħobbuh. Għax inqatt ma tċaħħad mit-tmexxija tiegħek lil dawk li twettaqhom bis-sieħ f'imħabbtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa jekk jgħixu jissantan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien il-mulej qal lill-Abram: Qum u itlaq minn artek, minn art twelidek u minn dar missierek, lejn l-art li nurik jien. U jien nagħmlek ġens kbir, inbirkek u nkabbarlek ismek, u inti tkun barka. Jien inbirek lil min ibirkek u nisħet lil min jisħtek, u jitbirku bik it-tribujiet kollha tal-art. U tela Abram kif kien qallu l-mulej u mar miegħu Lot, u Abram kellu 75 sena meta ħareġ minn Ħaran, u ħa miegħu Abram lil Saraj martu u Lot binħuh u l-ġid kollu li kienu għamlu u n-nies li kienu kisbu f'Ħaran. U ħarġu biex imorru f'art ta' Kanan u waslu f'art Kanan. U Abram qasam l-art sas-santwarju ta' Sikem sal-balluta ta' Mori u dak iż-żmien kien hemm il-Kananin fl-art. U l-mulej der lill-Abram u qallu: lil nislek qed nagħti din l-art. U hemm Benar tal lill-mulej li kien derlu. Minn hemm telaq lejn il-muntanja fuq in-naħa tal-vant ta' Betel u waqqaf l-arix tiegħu hemm, b'Betel fuq il-punent u Aj fuq il-vant. U bena hemm artal lill-mulej u sejjaħ isem il-mulej. U Abram baqa' sejjer miexi lejn in-Negeb. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Ħin il-poplu lill-mulej għażel bwirtu. Ħin il-poplu lill-mulej għażel bwirtu. Ħin il-ġens lill-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li huwa għażel bwirtu, mill-logħli ta' smewwiet iħares il-mulej u jara il-bnedmin kollha. Ħini il-poplu lill-mulej għażel bwirtu. Ara għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżaw minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu biex jeħlishom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Ħin il-poplu lill-mulej għażel bwirtu. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna ħatkun mulej t-tieba tiegħek fuqna, kif fik it-tama tagħna. Ħin il-poplu lill-mulej għażel bwirtu. Il-kelma ta' Alla iħajja u qawwija, tarbel il-ħsibijiet u l-femijiet tal-qalb.
Il-mulej u ma'kom. miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu tiġġudikawx biex ma tkunux iġġudikati. Għax bl-istess ġudizzju li tagħmlu intom tkunu ġudikati u bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Xi trid tħares lejn it-tibna li hemm fajnħuk għax ma tarax it-travu li għandek fajnek int. Jew kif tmur tgħid il-ħuk ħanneħilek it-tibna minn għajnek meta inti stess fajnek għandek travu. Jew iġbieħor neħħi l-ewwel it-travu li għandek fajnek int ħalli mbagħad tara sewwa tneħħi it-tibna minn għajnħuk. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Tiġġudikawx. Din hija il-kelma qawwija li jgħid Ġesu fl-Evanġelju llum, kelma illi titlob ħafna minna. Ġesu ma jridniex nuġġudikaw. U l-ewwel raġuni hi għaliex il-ġudizzju sħiħ u tajjeb jista' jagħmlu biss Alla waħdu. Għaliex u Alla li jaraf il-profondità tal-qalb. U Alla li jarbel il-ħsibijiet tal-moħħ u l-femijiet tal-bniedem. U Alla li jaf l-istorja sħiħa tal-bniedem. Li moddi, passat, it-trobbija, minn xi xadda, minn xi xaddej bħalissa. U li jista' jgħid tassew bisħiħ fuq il-bniedem għaliex jaf dak kollu li għandu il-bniedem ma hu biss. U li jaf kollox u li jaf l-istorja sħiħa. U għalhekk aħna ma nistgħux inkunu nafu wkoll għaliex ma nistgħux niġġudikaw aħna. Għaliex aħna nafu ħafna drabi il-qoxra ta' barra. L-apparenza li minna ma nistgħux nagħmlu ġudizzju li jkun tajjeb. U anki jekk inkunu nafu aktar, għax nisimgħu l-istorja tal-persuna nkunu nafu aktar, imma qatt ma nistgħu nafu l-istorja sħiħa kif jaf Alla. Qatt ma nistgħu nkunu f'pożizzjoni li nagħmlu verament ġudizzju tal-persuna kif jista' jagħmel Alla. U għalhekk irridu ħafna noqogħdu attenti għaliex kultant ġej jkun ħażin ġudizzju bil-moħħ, imma ħafna meta mbagħad li jiġina f'moħħna ngħiduh u nperġuh u il-persuna nagħmlu ġudizzju fuqha li nxerduh mal-oħrajn. Sa meta il-mulej qalilna tiġġudikawx fil-fatt lilna għamlilna l-ikbar pjaċir. Għaliex qed jgħidilna ħallu l-ġudizzju f'idejja. U intom tgħidu sejrin f'moħħkom ara dak, ara dik, ara l-oħra u l-ħin kollu tmaħħaħ fuq ħadd ieħor. Imma verament meta aħna nħallu l-ġudizzju f'idejn Alla, ngħixu ħafna aktar fil-paċi, fis-serenità. Ma Ġesu jgħid ħaġa oħra hawnhekk. Jgħid flok inħarsu lejn l-oħrajn u niġġudikawhom. Ħanħarsu lejn anfusna. Jesù jistidilna inħarsu lejn anfusna. U jġib dik it-tixbieħa li nifhmuha, jgħid kultant jiġri li aħna naraw it-tibna fajn huna. U ma narawx it-travu li għandna aħna. Qed jgħid Ġesu kultant jiġri li aħna naraw
id-difetti, l-iżbalji, id-dnubi ta' ħaddieħor. Imma kieku nħarsu lejna nintebħu li aħna wkoll ikonna iżbalji, id-dnubiet, id-difetti, u kultant dak li jiddejjaqna f'ħaddieħor jista' jkun ukoll fina. Għalhekk irridu ħafna noqogħdu attenti iktar ma nkunu konxji aħna ta' dan kif qed jgħid Ġesu, aktar nistgħu ngħadru l-oħrajn. Issa tiġi waħedha il-mistoqsija imma jekk inti ma tiġġudikax, Ġesu jgħid tiġġudikawx. Ifisser li dak li hu ħażin tħalli ħaddej għax tgħid jiena ma niġġudikax. Jekk pereżempju tisma' xi ħadd jidej, forsi dak il-ħin ma jkunx il-waqt li inti tkellmu jekk ikun irrabjat ħafna, imma inti meta jkun hemm xi ħaġa hekk tgħid ħallih ma niġġudikax b'idejh u tħalli kollox għaddej. Jekk pereżempju inti taħdem qiegħed f'post tax-xogħol u tara l-korruzzjoni, tara l-frodi, tara l-inġustizzji. Meta Ġesu jgħid tiġġudikawx, jiġifieri tgħid jiena ma niġġudikax, allura tala' għajnejk biex ma tara xejn. Mhux hekk qed jgħid Ġesu. Il-ħażin għandna nissiltu kontrih, kif għamel Ġesu stess, li wurina li qatt ma naċċettaw sitwazzjonijiet ħżiena, imma rridu naħdmu bisħieħ kontra dak li hu ħażin, kontra fejn hemm l-abbuż. Imma li qed jgħid Ġesu u li aħna nagħmlu d-distinzjoni li mhix faċli bejn dak li hu ħażin u li għandna naħdmu kontrih u l-persuna kif inhi quddiem Alla li jara il-mulej, mhux aħna. Din hi distinzjoni li ħafna drabi ma ssirx, imma hija distinzjoni li għandha tkun karatteristika tagħna bħala insara, bħala nies li nimxu wara Ġesu u li nieħdu bis-serjetà il-kelma tiegħu. Jew nitolbu llum il-mulej mulejjejna biex aħna ma niġġudikawx u l-ġudizzju tal-persuna kif inhi quddiemek inħalluh f'idejk. Ma fl-istess waqt għatina l-erf ukoll biex narfu niġġudikaw bejn it-tajjeb u l-ħażin, bejn dak li hu ta' ġid u dak li hu ta' ħsara. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek għejna biex tkompli x-xandar il-bxara tajba tiegħek il-bnedmin kollha nitolbu. Tina l-grazzja mulej li aħna ma niġġudikawx il-persuni kif huma quddiemek imma nħallu ġudizzju f'idejk u fl-istess waqt nuru dejjem modrija imħabba kompassjoni nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Jiena mulej biex narfu niġġudikaw bejn it-tajjeb u l-ħażin, bejn dak li hu ta' ġid u dak li hu ta' ħsara u nażlu dejjem dak li joġob lilek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbu ħafna wkoll għal dawk li llum għandhom testijiet importanti, tolbu l-mulej biex jagħtihom is-serenità fil-qalb u jgħinhom dejjem anki jelbu l-biżgħat tagħhom ħalli jgħixu tassew fil-paċi tiegħu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu fl-istudji u fl-eżamijiet tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem inħarsu u nozzu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej.
Li Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlek illum żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mnidejk sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħil li aħna sejrin inġeddu u għamel li bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek qalbna mimlija bl-imħabba kif toġob lilek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqla ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bl-glorja tiegħek, osanna fil-għolji tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għolji tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratti l-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk
U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, bittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tana Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-kol nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza, Alla Marija, ma' San Ġosepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nseħħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jta fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieба ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħid nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jisħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Int mulej ġeddidna u tajjixna bil-ġisem qaddis u d-dem aziz ta' ibnek, fiħnina tiegħek nitolbuk biex niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li blajda niċċelebraw bil-qima f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristus jidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Nirroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Nofru dan il-Rożarju l-lum għal familji li għaddejjin minn xi diffikultajiet jew problemi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna u għafmana glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern, u ġena l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina taħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen.
Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobita ħarisna min-nar tal-infern. Ħuġġena l-rebħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobita ħarisna min-nar tal-infern. Ħuġġena l-rebħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen.
Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobiet ħarisna minnar tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiedi sa tnagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberka inti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberka inti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera l-rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiedi sa tnagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberka inti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa
Birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu offrina dobietna ħarista minna tal-infern u ġenera wih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lina dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu huma fil-paċ. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisalla. Ħenna lina. Trinita qaddisa la wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om xebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina.
Sultana tal-Rosario Mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-Familja, itlob għalina, Sultana tal-Paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina għaddisom Alla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tijak mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost iqtajja tas-sema itfa' bil-qawwa Alla fi qiegħ nifel ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Talba li San Ġusepp slima lik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Mqaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħaresna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani. itlob għalina, Intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu lill-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Ġusepp Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.